Il-mexxej Laburista Roberta Bela stqarr illi brabta mal-proġett ta' trasport tal-massa l-imbotta dil-ġimgħa l-Ministru tat Traffiku Chris Bonnet fi kliemu stess qed fadal ħafna xi jsir fosthom jekkux vijabbli finanzjarjament. Fi kliem sempliċi, 13-il sena wara amministrazzjoni Laburista fil-Gvern, il-poplu Malti wawċi l-unika ħaġa li ġie preżentat lilu brabta ma' proġett ta' tali xorta huma kliem fieraħ u proġetti fl-arja. Minkejja dan f'intervista fuq Super Wana Bela qal li huwa konvint mill-mudell. Konvint illi għandna mudell tajjeb hemmhekk jiġifieri fadal stadji oħrajn jiġifieri il-vijabilità finanzjarja inti tinsiex għandek il-CAPEX, il-Capital Expenditure biex tagħmlu. Imma mbagħad is-sostenibilità u l-vijabilità fit-tul għax dan mhux proġett li bnejtu darba ma hija xi ħaġa li kostantement u mbagħad naturalment tibqa' topera. Fl-istess għodwa li ġiet ippubblikata fuq il-Gazzetta Malta Today teddida ċara minnaħa tal-Ministru tal-Finanzi Klaj Karwana brabta ma' dan il-proġett qabel saħansitra qal li ħa pjaċir jara x'qal l-istess Karwana. 13-il sena taħt Gvern Laburista l-poplu Malti wawċi ma jiflaħx iżjed għall-kriżi ta' traffiku li hawn fil-pajjiż, kriżi li qed tqajjem ansjetà ġenerazzjonali iżda minkejja tal-inkwiet skont Bela l-istess tmexxija li fgat il-pajjiż kapaċi tindirizza din l-isfida. Mela m'għandniex sfida fit-trasport ma li kapaċi nindirizzawha. Roberta Bela sokta b'aktar inkonsistenza f'dak li għandu x'jaqsam trasport din id-darba rigward il-fast ferry. Dan kif wara kritika qawwija mill-lawċin li b'dan is-servizz mhux qed jinqdew b'mod adegwat skapitu tat-turisti, il-Labor rikeb fuq l-idea li ħareġ biha l-Partit Nazzjonalista aktar minn senilu, ċoe li l-lawċin ikunu jistgħu jinqdew aħjar. Iżda fil-waqt li dan il-pass għadu biss fl-arja, Roberta Bela testualment qal li jinsab vera sodisfat bis-servizz. Lum il-ġurnata saqsi lill-lawċin u saqsi lill-Maltin ukoll jgħixux mingħajr is-servizz tal-fast ferry. Ġarrejna miljun passiġġier is-sena l-oħra, which is vera sodisfatt, really good. Il-mexxej tal-Labor stqarr illi l-membri tal-kabinett huma kredibbli, kompetenti u onesti man-nies l-istess kabinetti li ra diversi membri tiegħu ikollhom jirriżenjaw wara skandlu falliment wieħed wara l-ieħor. Ironikament fl-istess waqt ħabbar tur tax-xogħol li qed isir fit-trakka f'Ħalfar, trakka illi l-Ministru Clifton Grima u l-Gvern aktar minn sen ilu kienu qalu li kollox kellu jitlesta f'Novembru tal-2025 ċoe kważi 6 xhur ilu. Intant għall-attakki partiġani pwerili wieħed wara l-ieħor, Roberta Bela sostna li Gvern immexxi minnu ħoloq impjiegi ta' kwalità b'impjiegi maniġerjali. Iżda r-realtà li kulħadd jgħix hi illi iffoka fuq mudell ekonomiku ta' kwantità u mhux ta' kwalità. Finalment, brabta mal-enerġija mela ċara li mhux ġejjin żminijiet faċli u nsista illi pajjiżna m'għandux riżorsi naturali minkejja illi għandna l-akbar riżorsi tal-enerġija rinnovabbli ċew ix-xemx, ir-riħ u l-baħar. Bil-pajjiż għasnin li ġejjin jibqa' l-bot mill-enerġija rinnovabbli bil-poplu jibqa' jiġi mitmuħ idejat fl-arja imsejsa fuq pompi ta' qabel elezzjoni ġenerali u konferenzi tal-aħbarijiet bi spejjeż tabut il-familji Maltin wawġin.